Il-kabinet illum temm ftit aktar kmieni mis-soltu u l-membri tiegħu mxew minn Kastilja għall-Parlament fejn kienet titlaq għall-Parlament taż-żgħażagħ. Hemm intqal ħafna u dak li ntqal ingħata widen. Iżda punt li spikka kien ifriżar tal-embrijuni. Il-Prim Ministru qal li f'ċirkustanzi eċċezzjonali dan diġà jeżisti fil-liġi preżenti. Il-Partit ta' Dritt tal-Ħajja elenka bosta proposti fuq din il-liġi u l-Prim Ministru ħeġġeġ biex din il-liġi tkun mibdula. U naħseb li għandhom kontradizzjoni in terms għax fil-verità li friżar jeżisti fil-liġi tal-lum il-ġurnata in exceptional circumstances. Biex tkun konsistenti mal-prinċipju, mhux tgħid fil-fema tiegħi iżomm il-liġi kif inhi. Ejja nbidlu liġi minn kif inhi ħanneħħuha anke in exceptional circumstances. Jien ma naqbilx mal-qtil in exceptional circumstance, jien ma naqbilx mal-qtil full stop. Fil-fatt dan il-grupp ta' żgħażagħ fil-Parlament qal li l-att dwar il-protezzjoni tal-embrijuni m'għandux ikun mibdul u jekk dan jiġi mibdul se jitbiddel minn liġi li tipproteġi l-embrijuni għal liġi li tipproduċi l-embrijuni daqs li kieku fabbrika. Żiedu li dan huwa totalment kontrarju għad-dinjità tal-embrijun uman u għalhekk tal-persuna. Il-Prim Ministru qal li tal-mozzjoni se tkun qed tiġi diskussa fil-Parlament fi żmien li ġej kif jerġgħu jibdew is-seduti parlamentari. Fuq din il-mozzjoni il-Prim Ministru qal li trid issir diskussjoni kemm b'qalbna iżda anke wkoll b'moħħna u bir-razzjonalità f'dak kollu li nagħmlu. Qal ukoll il-proposti jridu jagħmlu sens u m'hemmx lok ta' fejn kollox huwa korrett jew skorrett, imma kollox jibbaża ruħu fuq interpretazzjonijiet differenti ta' argumentazzjoni. Għaldaqstant ħeġġeġ għal diskussjoni bilanċjata. Il-Prim Ministru Muscat irringrazzja liż-żgħażagħ kollha li ħadu sehem f'dan il-Parlament u ħeġġiġhom biex jibqgħu jinteressaw ruhom fil-politika.